ċabċipa kbira lil Ira Losko! Ira Losko se tkun qed tirrappreżenta lil pajjiżna għal darb'oħra fil-Eurovision Song Contest. Losko rebħet b'total ta' 68 punt tal-kanzonetta tagħha Chameleon. Fit-tieni post insibu l-kanzonetta Golden, interpretata minn Brooke Borch. Brooke ipparteċipat għall-ewwel darba u rnexxilha tikseb 58 punt, 10 punti jinqas mill-kanzonetta rebbieħa. Il-kanzunetta fit-tielet post hija Little Love ta' Franklin li kisbet total ta' 44 punt. Feel my love when you feel that you can move on. Feel the warmth when the world gets a little cold. Feel the love from my soul and never let you go. Iltqajna ma' Ira Losko il-ħadd filgħodu. Naħseb kont xokkjata iktar milli sorpriża u kelli ħsibiet f'moħħi li jisni nista' nieħu gost bih dal-mument jew jekk nieħu gost bih dal-mument spirità ħajjieħduha kontri għan-nies. Il-kummenti li f'dawn l-aħħar sigħat invadew is-siti soċjali kienu bosta b'reazzjonijiet imħalta. Kumment li spikka għall-Losko kien li l-esperjenza tagħha fil-mużika u anka fil-Eurovision jistgħu ikollhom riżultat pożittiv għal Malta. Hemm ħafna pajjiżi li jibgħatu artisti rinomati minn pajjiżhom. Ġifieri television show ibelħek. Naħseb li 13-il sena ta' karriera under my belt jistgħu jiswew ta' ġid biss u nispera li dik l-esperjenza ħatwassal li ġib riżultat pożittiv. Iżda min-naħa l-oħra, Losko sostniet li stenniet li tara kummenti oħrajn negattivi. L-aktar prominenti ikun dak li għajt li ma kienet sorpriża xejn għaliex reġgħet rebħet. Ma nista' ngħid xejn dwar fis-sens jiena ma nistax inbiddel li l-nifsi, ma nistax inbiddel il-fatt li xtaqt nieħu sem f'kuntest bħal daw nieħu ċans li nerġa' nirrappreżenta l-Malta. Xi ħaġa li ħafna qed jitkellmu dwarha hija l-possibilità li tinbidel il-kanzunetta. Dan ifisser li Chameleon mhux bil-fors tkun il-kanzunetta Maltija l-Ewropa għal din is-sena. Ira Losko stqarret li din hija deċiżjoni li trid tittieħed mill-Public Broadcasting Services. Dik hija deċiżjoni li ħajħdu ma flimkien mal-management tiegħi Jagged House. Jiena naħseb li xogħol li għamiltu sew sal-bieraħ li wassalt mid-diska Chameleon li kienet silta kompożizzjoni tiegħi fil-kien ma' Howard ma' Talkback. U tajt il-prestazzjoni tiegħi il-bieraħ u rbaħt biha, issa naraw minn hemm il-qudiem x'jiġri.